binja boqana fl-imtarfa kienet f'nofs kontroversja għal diversi snin wara li kienet imbniet fl-1994 diversi snin wara kienu feġġew ħsarat strutturali u difetti fil-bini kawżati minn nuqqas ta' xogħol skont is-sena. Dan il-gvern wieġeb għall-ilmenti ta' residenti li għal 20 ta' snin ma natawx widhem il-gvern ta' qabel. Li kieku ma sar xejn ħadd ma kien jidħol jgħin l-residenti f'dak li għandu x'jaqsam mas-sigurtà u problemi strutturali li kellha l-binja. Għal daqstant fil-2014 Gvern Laburista ddeċida li alloka l-finanzi meħtieġa biex jagħmel xogħol strutturali li kellu jsaħħaħ il-pedamenti u anke l-istruttura tal-binja nnifisha. Xogħlijiet ġewwa binja moqgħana bdew fil-parti ta' isfel ġewwa l-garaxxijiet kemm fil-kumun kif ukoll fil-garaxxijiet privati. Bdejna billi bdejna nsaħħu it-travi li hemm preżenti tal-konkurs kif ukoll il-ħitan u s-soqfa. Komplejna billi issa qegħdin inlestu l-parti ta' isfel l-art ġewwa l-komun u issa ħanitilgħu fuq fejn qegħdin naraw il-nibdu l-membrane fil-komun fuq barra at ground floor level u mbagħad nipproċedu billi nkomplu xogħlijiet il-partijiet ta' fuq il-livelli kollha fil-blokki kollha ġew binja moħħan. Il-gvern permezz tal-awtorità tad-djar nifflokbaw fl-uffiċċju niżel fil-komunità ħadem jitfit magħna l-Kunsillu anke mar-residenti biex l-ewwel ħaġa jindirizza il-problemi li kien għal daqstant itejb il-kwalità tal-ħajja tal-familji billi jserħilhom moħħhom li djarhom huma siguri. U itejb ukoll il-valur tal-proprjetà għal ġenerazzjonijiet futuri li qed irdu jiġu u jgħixu f'din il-komunità.